Il-familja Caruana Galizia qed tinsisti mal-Prim Ministru sabiex jieħu pass lura f'dan il-mument sensittiv għal pajjiżna. Dan wara li Muscat jum wara ieħor der jindirizza lill-midja iwassal informazzjoni dwar l-investigazzjonijiet li għaddejjin. Press conferences li għalihom Net News ma kienx mistieden. Il-familja Caruana Galizia għalet il-Prim Ministru għandu jieħu pass lura. F'intervista l-ħadd filgħodu, Joseph Muscat naqas milli jitkellem dwar il-qasma li hemm fil-grupp parlamentari Laburista u l-pressjoni kbira li qed issir fuqu bħala mexxej. U fid-daw tal-appell li sar mill-Oppożizzjoni sabiex il-Parlament jitlaqqab malajr b'mod urġenti fl-ambitu ta' din is-sitwazzjoni delikata, il-Prim Ministru wera biċ-ċar li qed jibqa' jirreżisti din it-talba minflok huwa nfex f'attakk partiġjan fuq il-Partit Nazzjonalista. F'din l-intervista fuq ir-Radju Laburista, Joseph Muscat ikkonferma wkoll li b'mod uffiċjali tal-parir il-President sabiex tingħata il-maħfra lil middleman Melvin Toma. Iffirmajt ittra li permezz tagħha iggarantejt illi jekk ikun hemm biżejjed provi fir-rigward li kolli parir li jkunu biżejjed provi l-parir jiġi mingħand il-Kummissarju tal-Pulizija u l-Investigaturi u l-Avukat Ġenerali jien inkun qiegħed nagħti parir lill-President biex toħroġ maħfra presidenzjali immunità lil persuna suspettat li kien il-middleman f'dan il-każ. Iżda dwar il-maħfar presidenzjali għal Jorgen Fenech, il-Prim Ministru ma semma assolutament xejn.